Stabilta u serħan il-moħħ kienu dawn iż-żewġ kelmiet li bihom il-Prim Ministru Robert Abela ddeskriva l-ftehim li laħaq il-Gvern mal-importaturi u s-sidien ta' supermarkets biex għad-9 xhur li ġejjin mijiet ta' prodotti essenzjali tal-ikel jaraw ruħs fil-prezzijiet tagħhom. 400 prodott skorrut illi kieku ma għamilniex dal-intervent aggressiv u ambizzjuż iva, kieku taf x'kien ikun ifisser illi l-ġimgħa d-dieħla immorru nagħmlu x-xirja supermarketu tgħid tara. Reġola. Tmur ġimgħatej wara, reġola. U terġa' tmur ġimgħatej ta' wara u terġa' tgħid reġola. B'dak li għamilna se niggarantixxu stabbilità u serħan il-moħħ li l-prezz ta' dak l-400 prodott se jibqgħu stabbli. Hawnhekk fakkar kif dwar l-isfida tal-għoli tal-ħajja l-oppożizzjoni ridet ħalli jissuq isuq, iżda l-Gvern intervjena u ġab l-istabilta. Jekk dak il-ftehim wasalna liħ biftehim mal-importaturi wieħed tal-ikel. Jekk aħna wasalna fi ftehim mas-sidien tas supermarkets wieħed wara wieħed. Jekk aħna poġġejna mal-mejda tad dialogu u dak li għamilnieh biqbil mal-importaturi u mas-sidien tas supermarkets. Biqbil, mhux sfurzajnieh biqbil. Għaliex tibqa' l-oppożizzjoni tkun kontra u kontra. Qoddim nies minn kull qasam tal-ħajja, Robert Abela semma kif dan il-Gvern għadu sal-lum jinvesti miljuni kbar ta' euro biex iżomm stabbli il-prezzijiet tal-enerġija u l-fjuwil ukoll biex l-isfidi li ġabet magħha ix-xena internazzjonali ma jbatuhomx il-Maltin u l-Awċin. Innota wkoll kif dan huwa Gvern li bil-fatti iservi ta' spalla l-anzjani. Sa din il-ġimgħa stess qasmu l-pagamenti lil dawk li ma jikkwalifikawx għall-pensjoni u lill-anzjani li jgħixu weħidhom fi djarhom. F'diskors pożittiv, Robert Abela ta' kelma lil Maltin u l-Awċin. Bibtijaj kelma waħda nixtieq nagħtikom illum dan hu Gvern li l-interess ta' min fdaħ bit-tmexxija tal-pajjiż se jżommu fuq qudiemnet u ma se jwarbu qatt. L-interess tan-nies jiġi l-ewwel u qabel kollox! L-ewwel u qabel kollox!